Michael Caruana Turner, żagħżugħ ta' 20 sena minn Birkirkara, ma natax il-ħelsien mill-arrest iżda se jinżamm arrestat f'daru wara l-ħamis filgħodu wieġeb mhux ħati li 60 ilu tajjar 8 minn nies f'San Ġiljan waqt li kien fi triqtu għal Antnantu wara lejl ta' divertiment f'Paċeville f'San Ġiljan. L-awla tal-Maġistrat Joe Mifsud kienet mimlija mill-qraba ta' Caruana Turner, fosthom ommu, missieru u ħutu li deru emozjonati ħafna jistennew fuq ix-xwiek id-deċiżjoni tal-Maġistrat dwar it-talba l-ħelsien mill-arrest. L-avukat Joe Giglio li qed jidher għal Caruana Turner li fost oħrajn ġie mixli biqtil involontarju ta' żagħżugħ Olandiż Tim Scholten stqal li l-akkużat ibati mill-kundizzjoni ta' disleksja u jinsab iddispjaċut ħafna għal dak li ġara. Huwa kwota dak li qal l-akkużat meta interrogat mill-pulizija meta rfuh li wieħed mill-vittmi kien miet. Fl-istqarrija li l-pulizija żagħżugħ reaġixxa billi li jobgħod lilu nnifsu u li ma jistax jimmaġina dak kollu li jgħaddu minnu qrabatu. Caruana Turner kompla jgħidilhom kif jixtieq jikkumpensa lill-familja minkelli din hija l-inqas ħaġa li jista' jagħmel u anke jekk ikollu jqatta' ħajtu kollha jaħdem għal dan. Żied jgħid li jekk kien hemm xi ħadd li kellu jmut, kellu jkun hu li ma jista' jaħfer lilu nnifsu qatt għal dak li ġara. Kien hawn li l-avukat talab lill-Maġistrat sabiex jinstab bilanċ hekk kif il-qorti għandha tqis jekk hemmx raġuni valida li ma jingħatax ħelsien mill-arrest. Dan hekk kif l-imputat jgħix u jaħdem Malta għandu fedina penali nadifa u m'hemmx biża' ta' intralġ tal-provi għax ix-xhieda nstemaw kollha mill-esperti tal-qorti. Il-Maġistrat Joe Mifsud sostna li fl-4 ta' filgħodu żgħażagħ mhux posthom barra x'aktar maddum barra aktar tixrob u jwasslek biex tagħmel affarijiet li s-soltu ma tagħmilhomx. Sostna li min ikun miexi fi triq għandu dritt li jasal id-dar qawwi sħiħ u li r-rimors wara huwa kollu għal xejn. Il-qorti qalet li minkelli jrid jinħoloq bilanċ, xorta waħda ridet tibgħat messaġġ lis-soċjetà li affarijiet bħal dawn mhumiex permessi u li għandna nerfgħu responsabilità tal-azzjonijiet tagħna. Fid-dawl ta' dan il-qorti ma laqgħetx talba l-ħelsien mill-arrest, iżda ordnat li żagħżugħ jibqa' jinżamm arrestat f'daru huwa mhux se jkun jista' joħroġ mid-dar ħlief biex imur xi appuntament mediku jew għal skopijiet ta' edukazzjoni. Ġie ordnat jiffirma 3 darbiet fil-ġimgħa fl-Asta ta' Birkirkara u jħallas depożitu ta' 2,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-qorti sospenditlu wkoll il-liċenzja tas-sewqan.